Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-ħażna ta' ġett Fjuwil ġdida li mistennija taqdi l-bżonnijiet tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u tipprovdi għad-domanda ġenerali tal-industrija tal-avjazzjoni Maltija. Dan kien possibbli grazzi għall-investiment ta' 15 miljun euro mill-kumpanija Enemed u jixed ukoll l-impenn tal-gvern għall-infrastruttura aktar moderna fil-pajjiż. Il-Prim Ministru Abela saħaq li bis-saħħa ta' dan l-investiment il-ħażna f'Wied eventwalment se tingħalaq darba għal dejjem u bekk jingħata nifs ġdid lir-residenti tan-nofsinhar tal-pajjiż. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li jekk verament iridu pajjiż aħjar li lest jisfrutta l-opportunitajiet kollha, il-gvern irid ikompli jsaħħaħ l-infrastruttura biex ikompli jkattar impjiegi ta' kwalità u titjib il-kwalità tal-ħajja tal-poplu. Il-Chairman Eżekuttiv ta' Enemed qal li l-bżonn ta' dan it-tip ta' proġett kien ilu jinħass, speċjalment meta wieħed jikkunsidra iż-żieda fl-ajruplani li bdew itiru minn u lejn Malta. Fl-istess ħin il-kumpanija poġġiet ma' 8 kilometri ta' pajpijiet li se jeliminaw il-bżonn tal-ħażna taħt l-art f'Wied. B'dan l-investiment fiż-żona magħrufa bħala Luqa Balkwan li modernizzar tal-ħażna tal-Fjuwil se tieħu post 8 tankijiet separati li kienu jżommu 440 metru kwadru ta' fjuwil kull wieħed. Enemed ħasbet ukoll biex b'sistema awtomatika l-interventi f'inċidenti tan-nar isiru skont standards internazzjonali ta' sigurtà. Il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia qal li dan il-proġett jirrifletti l-qabża fil-kwalità li jagħmel pajjiżna fl-industrija tal-avjazzjoni u juri li dan huwa gvern li għandu għal qalbu l-interess ambjentali ta' pajjiżna u ċ-ċittadini tiegħu.